Is-sidġiewi ħażżebuċu ħall-Kirkop huma tlieta fost l-20 belt uraħal li ser jieħdu sehem fir-repetizzjoni ta' festa nar tradizzjonali. Ta' kull sena, festa nar taġen flimkien il-ħiliet 20 kamra tan-nar li għamlu parti mir-reġjun ta' nofsinhar biex flejla waħda jimlew is-mawiet bil-kuluri u d-disinji pirotekniċi. Nikola Saġus, il-moħħ wara l-loġistika ta' din l-attività, spjega li f'din l-attività l-20 kamra tan-nar ser jiseb ixxu tipi differenti ta' pirotecnika differenti. Basikament l-attività ser tibda fid-disa ta' flgħaxija u nibqa' għaddejjin sal-11 rafli. Ħajkun hemm 20 kamra tan-nar parteċipanti fejn kull kamra tan-nar minnaħa tagħha ser taseb ixxi numru ta' mortali, mortali tal-beraq, mortali tal-kulur u anke ftuħ weħidhom. Fi kliem Nikolas din l-attività twassal biex dawn il-kmamar tan-nar jitfgħu fil-ġemp il-piki li jkun hemm bejniethom u jagħtu ġieħ l-arti pirotecnika. Fil-fatt l-idea ta' festa nar, festa ta' nar mhijiex li jkollok pika bejn il-kmamar tan-nar, imma anzi għandek il-kmamar tan-nar li qegħdin jaħdmu flimkien għal għan wieħed għan li l-arti tal-pirotecnika Maltija iktar tifflorixxi. F'attività fiċ-ċentru reġjonali għan-nofsinhar, il-Ministru għall-Kultura u Mbonniċi saħaq li din hija opportunità biex aktar dilettanti tan-nar jiseb ixxu l-ħiliet tagħhom. Żied jgħid li attivitajiet bħal dawn huma ffinanzjati mill-flus miġbura mill-kontravenzjonijiet, hekk kif persentaġġ mill-ħlas ta' ċitazzjonijiet qiegħed imur fond għall-attivitajiet tal-kultura. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Silvio Parnis, stqarr li huwa importanti li l-kultura li ksibna mingħand missierietna inżommuha ħajja b'attivitajiet bħal dawn. Il-President tar-Reġjun ta' Nofsinhar Ġażmund Akulina qal li din l-attività tiġbor fiha rekord ta' kmamar tan-nar li flimkien jagħtu s-sosten tagħhom għall-attività waħda.